Nilqawkom eżiz aħwa, daw kolla li jintom qed issegwu minn ġewwa djarkom, forsi fuq xogħolkom, nilqawkom ġewwa River of Love. Jalla il-messaġġ li ħad isimgħu lejla jkun ta' barka żgur għalikom u iftħu qalbkom għall-kelma tal-mulej. Illejla ħajtkellem wieħed mir-responsabbli tal-Knisja River of Love, tal-Komunità River of Love, li huwa t-tifel tiegħi fil-mulej, Ruben Chandar. Alleluja. Grazzi mulej u glorja lil mulej. Halleluja. Qegħdin ngħixu fi żmien aħwa fejn hemm bżonn ħuduha bis-serjetà dan li se ngħid. Hemm bżonn neżaminaw lilna nfusna biex naraw kemm verament aħna mimlijin bl-Ispiritu Santu. Għal xi qed ngħidlek, għaliex kif qegħdin naraw ġejjin żminijiet ta' taħbit li jekk ma jkollokx l-Ispiritu Santu to the full maħniex ħankunu nifilħu għalihom. Illum il-messaġġ se jkun fuq l-Ispiritu Santu. U dal-messaġġ mhux jien għażiltu, kien huwa stess li għażlu. Però qabel ma niġi għall-messaġġ nixtieq illi flimkien nitolbu biex l-Ispiritu Santu jkellem kull wieħed u waħda minna. Għaliex nemmen żgur illi llum l-Ispiritu Santu ser jitkellem. Lesti għal-messaġġ? Mela jaħ nitolbu. Sir Qaddis, m'għandniex kliem biex nirringrazzjawk. Nirringrazzjawk ta' ibnek Ġesu u nirringrazzjawk li inti battilna l-Ispiritu tiegħek. Nitolbuk Spiritu Santu sabiex bil-grazzja tiegħek neżaminaw qalbna. Kellimna, mexxina u orina fejn għandna bżonn nissetiljaw miegħek. Aħna qalbna hija miftuħa u moħħna les biex jirċievi u jisma' dak li inti llum għandek xi tgħidilna. Grazzi u glorja lilek. Jekk hemm xi ħaġa li l-Kristjan għandu għal xi jibża, fil-verità aħna m'għandna għalfejn nibżgħu minn xejn. Però jekk hemm xi ħaġa li aħna għandna għalfejn nibżgħu hija li Alla ħares qatt nitilfu l-Ispiritu Santu. Għaliex jekk nitilfu l-Ispiritu Santu ma ħajkonna l-ħadd min iwassalna quddiem Alla f'dak il-jum tas-salvazzjoni.
Il-Kristjani, aħna l-Kristjani nħobbu ngħidu ħafna maħniex f'reliġjon, aħna għandna relazzjoni mal-Alla. Imma biex ikonna relazzjoni mal-Alla, l-ewwel irid ikonna relazzjoni mal-Ispirtu Santu, għaliex l-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu tal-Alla. L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu ta' Kristu Ġesu. Li Alla oġbu jagħtina biex ikun magħna dejjem sal-aħħar ta' żmien. Jekk hemm xi ħaġa illi għandna l-fejn noqogħdu ħafna attenti għalija hija li ma niktux l-Ispirtu tal-Alla fina. Għaliex ħadd huwa kapaċi jgħix ma' xi ħadd illi kontinwament iniktu bl-attitudni tiegħu. Ħadd. L-Ispirtu Santu jagħtina ħafna ċans. Però jista' jitlaq ukoll. David fit-Testament l-Antik ma kellux l-Ispirtu fih, imma kien fuq, għax fit-Testament l-Antik nafu li l-Ispirtu Santu ma setax jinżel fil-bniedem, għaliex Ġesu Kristu kien għadu ma ġiex glorifikat. Però meta dineb l-iktar ħaġa li weruritu kienet illi Alla jneħħi l-Ispirtu tiegħu minn fuq. Psalm 51 beka fuq li beka u qallu missier kontrik jiena dnibt o Alla. O Alla. Kontrik biss jiena dnibt, id-dnub dejjem qudiemi, la twarrabx l-Ispirtu tiegħek minni. Għaliex jekk l-Ispirtu Santu jgħidilna baj, aħna ma nkunu niswaw għal xejn. Issek friċ sabiħa xrajta xi 2000 euro, kollak xaxen tleq. Imma mbagħad m'hemmx il-kurrent għad-dawl ġofja. M'hemmx qawwa u għeda hemm biss għal xejn u ma tistax tuża biex tinqeda biha. Illum dispjaċini ngħid illi jekk huma ħafna li jsejħu lilhom infushom Kristjani. Il-ġimgħa l-oħra, jekk min isser żball kien l-erba' jew il-ħamis, waqt li kont qiegħed għal kubtejja nfaħħar l-Ispirtu Santu nitkellem miegħu, għalli nhar l-erba' ħad ippretka u tkellem fuqi. Kellimhom fuqi. Il-ġimgħa meta kellna l-ikla mal-pastor, il-pastor ġie fuqi għallina l-erba' ippritka inti, brother. Qed ngħidilkom dan, għall-ebda ħaġa ħlief biex il-messaġġ ma teħdox 90% imma teħdoh 100%. Illum se noħorġu minn hawn aktar konxi, mhux għax ħaneġġi affarijiet ġodda xejn minn dan. Imma aktar konxi illi magħna hemm persuna. Il-persuna tal-Ispirtu tal-Alla. L-Ispirtu Santu. Tafu fuq ix qegħdin nitkellmu fuq persuna illi għandha qalb. Taf tweġġa', taf tifraħ, taf tkun kontenta, taf tkun imdejqa, imma taf titnikkjet ukoll. L-Ispirtu Santu huwa kuntent b'ħafna Kristjani, ta' biex ma nkunux negattivi.
L-Spiritu Santu huwa kontent b'ħafna Kristjani illi dejjem lesti biex jisibu dak il-moment għalih. Anke jekk il-ġurnata hija busy. Għaliex wasalna f'punt fejn ġibna kollox qisu reliġjon qegħdin inħaddmu sistema. Nitolbu, niġu l-Knisja, naqraw il-Bibja, pero m'hemmx relazzjoni intima mal-Ispirtu Santu. Forsi anka biex nitolbu nollu għajnejna l-fuq għax qed nimmaġinaw il-Alla, nimmaġinaw il-Ġesu qudiemna, imma qegħdin nagħtu każ illi ġo fina hemm l-Ispirtu tal-Alla. U l-Ispirtu Santu qiegħed fina biex jindikanna waħda mir-raġunijiet meta aħna nidimbu illi iffawl jgħid, bnibt, iġri u indem. L-Ispirtu Santu qiegħed fina biex jallimna, biex jitkellem magħna. U għalhekk qiegħed fina biex aħna nsibu l-ħin għal miegħu fl-intimità. Qiegħed fina biex ngħidulu inħobbuk. Naf li qiegħed hemm, qiegħed nagħti kasek. Ma nsejtekx. Grazzi. L-Ispirtu Santu dan il-kliem qiegħed jistennih mingħand kull wieħed u waħda minna. Huwa tajjeb li nitolbu flimkien, huwa tajjeb li nitkellmu mal-Missier ma' Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu irid li aħna nkunu f'komunikazzjoni miegħu. Għaliex m'hemm l-ebda relazzjoni jekk m'hemmx komunikazzjoni. U meta ngħid komunikazzjoni, komunikazzjoni intima. U minħabba li forsi m'għandniex komunikazzjoni miegħu, m'hemmx relazzjoni. U ma nafx kif nimmaġinawna illi tagħmel ġurnata ma' xi ħadd illi ma jkellmekx. Hawn nies li jħobbuh, huwa kuntent bihom, ifittxuh fl-intimità, jirrispettawh u minħabba fih joqogħdu attenti kif jitkellmu għaliex ma jridux iniktu lilu. Minħabba fih joqogħdu attenti x'jgħaddi minn ġo moħħhom biex ma jniktux lilu. Però l-Ispiritu Santu wkoll huwa mnikket u mnikket minħabba l-attitudni ħanejt tagħna. Għaliex? Forsi aħna nserħu rasna għax nitkellmu bil-lingwi. Thanks, imma l-Ispiritu Santu tala. Ejjew nkunu nafu illi l-Ispiritu Santu ġi is-sejħiet, id-doni li huwa tagħna ma ħadhomx. Jekk huwa telaq, daw ħallihomna. U forsi nserħu rasna għaliex nitkellmu bit-tanks,
Jista' jkun li għadek inti tqiegħed idejk fuq il-morda u tara l-fejqan, jista' jkun għandek id-don tal-fejqan, jista' jkun għandek id-don tal-mirakli, imma l-Ispirtu Santu mhuwiex hemm. L-Ispirtu Santu jataw. Illum smajt storja fejn kien hemm koppja miż-żewġa u r-raġel iddeċieda li jitlaq il-mara għaliex irid jgħix ħajtu. U din il-mara wara xi 15 marret il-Knisja. U l-pastor lemaħ iċ-ċurket ta' żwieġ f'idejha. U qal għandek iċ-ċurket ta' żwieġ f'idejk? Qaltlu iwa. Qaltlu għax sem telaq, qaltlu ma' ċurket ħallihuli. Ma nserħux rasna għax forsi nitkellmu bil-lingwi, għax nitolbu mal-morda u jfiqu, ma nserħux rasna għax namlu l-mirakli. Il-Knisja għandha bżonn tkun preparata u mimlija bl-Ispirtu Santu. Għaliex iż-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom huma kruċjanti. U tajjeb li llum kull wieħed u waħda minna neżaminaw qalbna. U naraw fejn aħna miegħu. U ma niftakrux forsi din għal dak tajba, din għal ieħor tajba, din għal dik tajba, le di tajba lija, għandi bżonn inkun naf fejn jiena mal-Ispirtu Santu. Għaliex min ħajwassalni qudiem il-missier lili, jekk mhux hu. Kif nista' ngħix ħajja qaddisa toġob il-Alla? Jekk qed innikket l-Ispirtu talla fija bl-attitudni tiegħi jien. Ma nistawx. L-Ispirtu Santu jimportaħ minn nies tiegħu. Dawk li jmaqdruh li jżebilħuh. Mhux kulħadd jekk uliedu jagħmlu xi ħaġa mhux bihom iweġġa', taħsibx li jweġġa' ulied ħadd ieħor. Ma għalfej għad nikket l-Ispirtu tal-Alla għaliex ħafna affarijiet ħadulu postu fil-ħajja tagħna. Ħafna affarijiet ħadulu postu. Please, moħkomaw. Moħkomaw. Tafu x'inhu li wieħed mill-akbar kompetituri tal-Ispirtu Santu? Il-Facebook. U bir-rispett kollu lej kulħadd u qed ngħid għalija wkoll ta' mhux qed impoġġi li fuq pedestal, far from it. Imma disrespect lej il-preżenza tal-Ispirtu Santu illi waqt li qed iwassal il-kelma qed inħarsu fuq il-Facebook u qed nħarsu lej il-mobile jekk mhux qed nużaw għall-Iskrittura.
li kieku Ġesu Kristu jkun ħdejna u jgħet jitkellem maħna żgur li ma noqgħodx intella fil-Facebook kif kont nagħmel ġilijien l-ewwel wieħed sakemm l-Ispiritu Santu ġibid li l-attenzjoni u għall ir-rispett tal-kelma. Ir-rispett tal-preżenza tiegħi. Wieħed mill-kompetituri tal-Ispiritu Santu dak. Kemm għandu kompetituri. La jisnoqgħod nidħol fihom kollha l-politika galor. Xi wħud għażlu li jgħidulu, okej tista' titlaq mhux verbalment, imma fejn tidħol il-politika tilab lix. Taħsbu leħeb l-Ispirtu tal-Alla. Meta tara nies li kienu jtajru n-nar għal-mulej, imma mbagħad minħabba l-politika illum bye bye. L-Ispirtu Santu qed jitkellem aħwa. 100%. L-Iskrittura tgħidilna li aħna it-tempju tal-Ispirtu Santu. Nafu xi ġifieri kollha kemm aħna ta'. Però ejja nerġgħu naraw xi ġifieri. Il-tempju tal-Ispirtu Santu jfisser li inti proprjetà fejn iġġor l-Ispirtu tal-Alla fik. Li kieku ma kienx id-dem ta' Kristu ma se taqgħod jinżel fik. Int għandek il-Alla fik, jien għandi l-Alla fija. Tafux barka din illi Alla għażel li jirrelisja l-Ispirtu tiegħu fik u fija. Meta Ġesu Kristu daħal fit-tempju għax ra diżordni sħiħa, farra kull mem. U llum hekk għandu bżonn jagħmel f'xi wħud minnha. Min għandu l-Bibja jmorru Efesin, kapitlu 4, vers 29. Ara ma taħsbux illi llum l-Ispirtu tal-Alla qiegħed jikkundanna xi ħadd. Anzi, qed jgħidlek jien rrid nerġa' nimlik bil-qawwa u l-preżenza tiegħi. Jiena kien hemm żmien kemm ili Kristjan nirringrazzja lil Alla nhar is-Sibt nagħlaq 8 snin imwieled mill-ġdid. Però kien hemm żmien fejn iva nikkiet l-Ispirtu tal-Alla u nikkiet l-Ispirtu tal-Alla b'ċertu attitudni. Però kelli bżonn ninkontru miegħu. Kelli bżonn nerġa' nidħol f'oxorti. U l-Ispirtu Santu ħadni f'dawn l-Iskritturi għax kont imnikket. U ħadni f'dawn l-Iskritturi l-Ispirtu Santu kellimni minnhom. Minn dakinhar law ħajti inbidlet. Għaliex tan il-grazzja u nemmen li minn għadu ma qabaġ din irrid jitlob l-Ispirtu tal-Alla jagħtih l-istess grazzja biex kontinwament inkunu aware li aħna maħniex waħedna imma hemm hu kontinwament magħna. Jekk hemm xi ħaġa li inti tittelep id-dnub li forsi għadek tistragilja miegħu
fittex li tkun il-ħin kollu fil-preżenza t'Alla. Għaliex fejn hemm il-preżenza t'Alla, il-ħażin ma jidħolx. Psalm 16, vers 11, wieħed mill-aktar favoriti passaġġi tiegħi fejn jgħidlu s-salmista hemm il-milja tal-ferħ fil-preżenza tiegħek. Għaliex il-ħażin ma jistax jersaq. Jekk aħna kontinwament ngħixu aware illi fina hemm l-Ispirtu t'Alla, ma nistax niġġieled. Ma nistax najjar. Ma nistax nweġġa lil ħuti. Ma nistax fil-knisja nkun mod u d-dar mal-mara jew mar-raġel jew mat-tfal nkun mod ieħor. Għaliex? M'inhiex waħdi. Irrid nirrispettak. Irrid inħobbok iżjed. Irrid li jiena u inti nkunu kontinwament f'kuntatt. U meta nkunu kontinwament f'kuntatt ma nkunux f'reliġjon. Imma nkunu f'relazzjoni mad-dawl. U meta noħorġu hemm barra, inwasslu l-Vanġelu. Nkunu qed inwasslu verament il-Vanġelu ta' Kristu għaliex meta inti ma tkunx mimli bl-Ispirtu Santu, tippriedka kemm tippriedka, tevanġelizza kemm tevanġelizza minħabba l-attitudni tiegħek, il-Vanġelu li qed wassal ħadd ieħor qed jinjurah. Ara ma ninfluwenzawx ruħna għaliex nitolbu mal-morda u jfiqu. Ara ma ninfluwenzawx ruħna x'nitolbu bil-lingwi. Ara ma ninfluwenzawx ruħna x'naraw il-mirakli. Għax daw kollha msejħin f'Mattew kapitlu 7 ta'. Il-imbagħad jgħidilhom itilqu minn qudiemi għax illilkom qatt ma kont nafkom, mhux bil-fors jekk intlaqas għandek relazzjoni miegħu jew jien għall-ħares qatt. Mhux bil-fors. Iskur. Għax id-doni ħalli jomlok. Kompli użom. Is-sejħiet ma jħodhomlokx. Tista' tkun pastor, tista' tkun profeta, tista' tkun apostlu. Għaliex is-sejħa ħalli jilek. Imma l-Ispirtu Santu telaq. Meta l-Ispirtu Santu jitlaq tiġi qisek ġarra minn daw tal-imbit. Illi kif tara tgħid, di ġarra tal-imbit. U kif tersaq lejha jaf ix-xom l-imbit ukoll, però meta tixxejkja ma jkun hemm xejn. Kun vojta. Għax mal-ewwel challenge illi ġi kont nippreferi nikket l-Ispirtu Santu u nħallih jitlaq u minħabba raġel. Kont nippreferi li nħalli l-Ispirtu Santu jitlaq minħabba mara. Kont nippreferi nħalli l-Ispirtu jitlaq laqwa li mmur nerġa' nara l-pornografija. Kont nippreferi li nħalli l-Ispirtu Santu jitlaq laqwa li nerġa' mmur nieħu drogi. U ġejna bħal dik il-ġarra vojta illi għandha biss apparenza. Efesin kapitlu 4, vers 29-32. Waħda mill-iktar affarijiet li jitnikket l-Ispirtu Santu huwa bil-ġlied. Bit-tajjir. Nuqqas ta' rispett lejn ħuk lejn oħtok. L-Ispirtu Santu niktuħ kontinwament. B'daw l-affarijiet. Ebda
ebda kelma mhux xierqa m'għandha toħroġ minn fomkom. Simgħu. Imma kliem sewwa li jedifika skont il-ħtieġa tgħid xejn jekk mhux għal bżonn. Tgħid xejn jekk mhux biex tgħin il-ħadd ieħor, biex tibni l-ħadd ieħor, biex tqawwi l-qalb. Nitaxxaq ċertu waħwa eżis aħwa ħsibhom biex jinkuraġġuk taqa' kemm taqa' jew tagħmel żbalji kemm tagħmel jinkuraġġuk bi kliemhom jgħinuk. Mhux l-istess minn kulħadd, ha? Li jedifika skont il-ħtieġa kliem li jagħmel il-ġid lil min jisimgħu. Tgħid xejn jekk dak li ħatejt mhux ħajamel ġid lil min jisimgħu. Għaliex mhux il dik il-persuna ta' ħatweġġa l-Ispirtu Talla u probabbli dik il-persuna wkoll. Da mhux jien qed ngħidu, da qed tgħidu l-kelma. Mattew 18 jgħidilna ċar u tont illi fl-aħħar illi meta ħanidru qudiem Alla rridu nagħtu rendi kont ta' kull kelma żejda illi aħna nkunu wedna. Grazzi Spiritu Santo. U anka jekk ngħidu għad-dar, Alla jismaħħa. Ebda kelma mhux xierqa, ebda tqasqis, ebda kritika negattiva m'għandha toħroġ minn fomkom. Imma kliem tajjeb li jibni u mhux iħodd, li jferraħ il-qalb u mhux jagħmel dwejjaq. Dawk huma nistalla. Jiena llum wasalt fi stramità illi għal ħadd ma ngħid dak raġel Talla jew dik mara Talla. Għax il-qalb tiegħu Alla biss jafa. U tista' tiġi u tagħmel l-akbar opra ta' mirakli u fejqan qudiemi għax ma timpressjonanix. U laqqas jien ma nimpressjona bija nnifsi jekk nagħmilhom jien. Għax l-importanti fejn qalbi Alla. Kemm qed nirrispettah fil-privatezza tiegħi. Mhux fejn jidher. Fejder kulħadd jaf juri li huwa niedem spiritwali. Faċli. Il-kelma tnikket, tafu x'inhi? Eżatt. Il-kelma tnikket fisser illi ġelt il-xi ħadd jiddispjaċih. Weġġajt lil xi ħadd. Jew inkella offendejt il-xi ħadd. Timmaġinak toffendi l-Ispiritu Santu. Tgħidha biss ukoll titwerwer, però ma noqgħodux nagħtu każ kemm il-darba nagħmluha. Similari tbikki. Nikket tbikki. Għanajdilkom. Il-qawwa tal-Ispirtu Santu hija qawwa sopranaturali kif jaf kulħadd. U ma taħdimx, xaġa li qed ngħidha jien, mhux qed ngħid dottrina. U ma taħdimx jekk mhux permezz tal-qdusija tagħna. Għaliex il-qawwa tagħna hija qaddisa. U nemmen li biex taħdem fil-ħajja tagħna tittaħdem mal-qdusija tagħna. Jitnikket minn knejjes illi ma jagħtuhx il-wisa l-Ispirtu Santu. Spiċċajna nipritkaw biss. Fejqa ma jeżistix. Word of knowledge ma teżistix. Profezziji ma jeżistux.
taħsbu li dik il-knisja tkun għal-qalb Alla. Aw ħafna knejjes ta' però mhux f'kull waħda jgħid l-Ispirtu Santu. Imrar rusa fina minħabba l-attitudni ta' xi ħadd illi għamlinna. Illi minħabba dik il-rusa spiċċajna biex inqasna mill-imħabba lejn il-persuna. Noqogħdu attenti ta' għax kollha kemm aħna ikonna l-okkażjonijiet biex niġu offenduti. Kollha. Titkellem negattiv fuq il-persuna, tispiċċa tobot il-persuna. U aħna ngħidu le ma nobodix, mela jiena nsib il-ħin u nitlob għaliha biex tindem imma f'qalbi rabbejt kallu għaliha. L-Ispirtu Santu qed jgħidlek, iqaf please. Għaliex jien spirtu ta' mħabba. Tibi Joshua kien jgħid, ma noffendix ruħi biex ma noffendix lill-Alla. Ma nħallix l-offiża tidħol f'qalbi għax ma rridx noffendi l-Alla. U iktar irridu nġibu rispett il-xulxin, irridu nġibu rispett l-Ispirtu tal-Alla li qiegħed kontinwament magħna l-aqwa. Kontinwament. Għaliex xi drabi nħarsu biss lejn il-ħażin tal-persuna. Milux konti qed nara qed nisma' preach u vera oġbitni l-aqwa. Fejn kien qed jirrakkuntalhom kien hemm whiteboard kbira u t-teacher qabad il-ġer marker u għamel spot sowda ġo nofsa. Għalli l-istudenti x'intom taraw? Għallu spot sowda. Proset, mela dal-whiteboard kollu abjad ma rajniex. U dik id-dot sowda rajnija. Xi drabi ma nirrealizzawx kemm persuna tagħmel ġid jew tkun għamlet ġid, naraw biss dik id-darba li ffawljat. U nrabbu kallu għal xulxin. U l-Ispirtu Santu jgħid xbajt, iddejjaqt. U jekk ma nindmux, nintilfu. Saħna kollha tajjir, botti, u xi drabi narawhom knejjes għal knejjes. Issu kull wieħed għandu Alla liħ, tiegħi l-aħjar. Mbagħad irridu li l-Knisja tal-Mulej tkun lesta. Min jaf minni l-Knisja? Ejja l-arusa, Maranatha. X'Maranatha? Għall-ħares jiġi bħalissa. In-niktuħ. Meta? Meta il-kmamar kollha li għandna ġovina niftħulu 5 minnhom u 5 minnhom nagħlqu għamlu. Mbagħad ninżlu għal kubtejna u ngħidulu imlini bil-qawwa u bil-preżenza tiegħek Spiritu Santu. U l-Ispirtu Santu jgħid kif jista' jkun? Għandek il-bibien kollha magħluqin. Niftaħlek il-bib, Iva, ħaniġi l-komunità, niftaħlek il-bib, Iva, ħanaqra l-Bibja, niftaħlek il-bib, Iva, ħanitlob. Imma badna laqlek il-bib fejn fl-erja tal-films, per eżempju. Xnara, drama, films, l-Ispirtu Santu jataħabbat fuq il-bib, nista' nidħol. Ma nimmaġinax il-ġesu jidħol. Klim ħażin, klim bleffe, sex, drugs.
Imma inkella naqa fil-legalizmu. Jekk ma naromx. U l-Ispirtu Santu għax huwa gentleman jgħidlek it's okay. Kompli. Niftaħlek il-bibien, ftaħnilu l-bibien, imma mbagħad għalaqnihomlu fejn tidħol. Jew inkella konna ftaħnihomlu u rġajna laqnihomlu u rġajna sfortunatament waqajna fil-vizzijiet. U ma nafux li aħna l-bib wara bib. Bir-rispett kollu. Dak li għandu x'jaqsam mat-tipjib. Darba kien wieħed qalli le, brother, qalli mhux dnub illi inti tpejjeb. Qalli għax il-kelma tgħid dak illi mhux dak li jidħol mill-fom. Huwa li jtebba l-bniedem, ma dak li joħroġ mill-qalb. Meti timmaġina tidħol fit-tempju talla u timlilu bid-duħħan ta' sigaretti? Ta' daħq u tal-biki fl-istess ħin. Għadni niġi l-knisja u din hija waħda waqgħdu attenti kaw xi ħadd għadu jaqaf fil-pornografija. L-Ispirtu talla fik u ġelu jara l-pornografija miegħek. Tal-biża u ta' twerwir u ngħidlek illi ma jdumx daqs kemm qed taħseb għax idabbar rasu. Int minn għalik qiegħed waħdek, nixel l-internet. Biex tadda, tal-biki. Għalix, bir-rispett kollu, għaw ħafna dom jaqaw fija. U nafx id-nejt. Għodu attenti, għax jek jiġi l-mulej bħalissa, lanqas xara waħda ma tanħataf minn raskom. Jek ma tkunx imdint. Huwa l-moment li tiġri lej is-salib ta' Kristu u tgħidlu jerġa' jemlik bl-Ispirtu Santu qabel ma jkun tard wisq. U l-Ispirtu Santu huwa mxennaq biex jerġa' jiġi għandna. Huwa mxennaq. Kienet deċiżjoni tiegħu li għażel li jiġi fina. Huwa mxennaq. Illum huwa hija dik il-ġurnata fejn għandna bżonn nindmu. Anke jekk tgħid imma jiena ma narax dawn l-affarijiet. Inti ċert li inti tudiful bl-Ispirtu Santu, għaliex inti biex tkun tudiful bl-Ispirtu Santu, tittiħħajtek tudiful. Ma nistax inti ħparti minni mbagħad nippretendi li hu jimlini bil-preżenza tiegħu kollha. Min jagħti ftit, jew ftit. Min jagħti ħafna, jirċievi ħafna. Simple as that. Jekk jitlaq l-Ispirtu Santu, it-talb tiegħek sawek jasala. Għaliex il-kelma tgħidilna fil-Ktieb ta' Rumani kapitlu 8, 26, 27 illi huwa jinterċedi għalina, huwa jitlob għalina. Huwa jidħol quddiem Alla b'talb li ma jistax jitfisser bi kliem bit-tnejjid. Dak it-tnejjid hija l-ħeġġa ta' li l-Ispirtu Santu jidħol għalik quddiem Alla biex jitlob għalik. Għaliex huwa jaf x'għandek bżonn iktar milli taf inti. Huwa jaf ma xi ħadd intaqa' u inta dak ma tafx. Huwa jaf inti fiex ħassib ruħek fid-djufija meta inta dik qastaf xejn. Imma l-Ispirtu Santu jaf. Huwa jitlob magħna, huwa jitlob għalina u jidħol quddiem il-missier għalina. Imma jekk mhux qiegħed fina, mela aħna t-talb sa fejn jasal l-aħwa. Zero. Meta l-Ispirtu Santu jitlaq, tibda tittollera dnub. Dak illi qabel kont ktajtlu rasu, aċċattu minn ħajtek, issa f'daqqa waħda rġajt qed tiftaħ bib.
x'ġara. Jekk jiena qabel kont tajt eżempju ta' nagħti ċertu films, issa f'daqqa waħda nerġa' nibda narhom. Kont tajt illi noħroġ u niżżebel, issa f'daqqa waħda nerġa' kultant nibda noħroġ. Għodu attenti, qed tixellek il-bozza. Meta nerġgħu nibdew nittolleraw id-dnub, dik il-bidu li kellna dak l-inkontru ma' Kristu, konna tant happy f'dik ir-relazzjoni li bdejna miegħu, infaħruh, nirringrazzjaw, m'għadniex impejjeb, m'għadniex noħroġ, m'għadniex nixrob, m'għadniex nara ċertu films. Issa f'daqqa waħda rġajt, bat niftaħ wieħed wara l-ieħor. Qgħod attent għax jista' jkun jekk ma telaqx ħajitlaq. U alarm moħħkom hemm aħwa. Għaliex ftit se jsalvaw. Il-parabola li tagħna Ġesu ta' dawk l-10 xebbiet, 5 minnhom ma kellhom żejt fil-kwies li qed jissimbolizza l-Ispirtu Santu. Però kienu qed jistennuh ukoll ta' by the way. Kienu qegħdin hemm ukoll ta'. Kienu parti mill-Knisja wkoll ta' għax il-Knisja Ġesu qed jorina li mhux mill-1 sal-100 hija tiegħu ma mill-1 sal-50 bija dik il-parabola hija tiegħu. Mhux qed ninkludi n-nies tad-dinja dawk apparti. Dawk apparti. Illum edinaw u m'hemmx garanzija illi jekk stess ma jilħaqx jiġi Kristu għada ħankunu għadna għaw. U llum l-Ispirtu Santu jagħti kellem kull wieħed u waħda minna għaliex irid li jerġa' jimlina bil-qawwa, irid jerġa' jimlina bil-preżenza tiegħu, irid jerġa' jibda jaħdem fina, irid jerġa' jibda jikkomunika magħna. Kemm Alla huwa? Lesti li nerġaw niġġeddu bl-Ispirtu Santu, bil-qawwa tal-Ispirtu Talla. Lesti. 3 biss kemm? U jekk inħossuna mimlijin, iktar għandna nollu jdejna u ngħidu iwa lesti. L-aħwa. Il-mulej huwa qalb ħelwa. Il-mulej jiġbdilna l-attenzjoni u ma jagħmel xejn jekk ma jafżanix. U l-Ispirtu Santu llum tkellem magħna għaliex jaf illi minnajru ħanitfarku, ħanitkissru u mhux ħansalvaw. Jekk inniktu l-Ispirtu Santu nkunu qed nitfu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. U mingħajr il-qawwa Talla ma tista' tagħmel xejn. Ma tistax titkellem għax laqqas taf. Fatti Ġesu stess jgħidilna illi meta jtellawkom qudiem il-qrati tħablux raskom kif ħad titkellmu għax ħajkun l-Ispirtu Talla li ħajitkellem minnkom. L-Ispirtu Santu jrid illi nerġgħu nibdew inqaċtu dawk l-affarijiet illi rġajna bdejna nittolleraw. Bħalma jafu ħafna. Inħossina wkoll illi Ġesu Kristu qiegħed verantaġġ magħna li jerġa' jiġi. U f'ħin bla waqt ħajaħsad id-dinja. U ħajkunaw ħafna sorpriżi. Għaliex ħafna nies li naħsbuhom Talla mhumiex ħajkunu hemm. Iċċekkja qalbek. Ara fejn qalbek mal-mulej. U dan il-messaġġ bimħabba. Tħares lejn min jipritkaħ, seta' tal-aħmar.
Ġesu jgħidilna illi intom tafu tagħtu lill-uliedkom. Jekk ibnek jitolbok ħuta ma teħserb. Jekk jitolbok bajda ma teħ skorpjun. Kemm aktar il-missier jagħti spiritu qawwi lil min jitlobulu. Ejja ħanamlu verament talba tandima aħwa. U nitlobkom toħorġu għaw barra. Ħalli namlu talba ta' indima u nerġaw nistiednu mill-ġdid l-Ispiritu Santu jiġi u nitolbuh jimlina bil-qawwa. Lesti li namluha? Eżis aħwa, intom li qegħdin nisseguna. Forsi inti għadek ma ntqajtx ma' Ġesu fil-ħajja tiegħek. U jekk ma ntqajtx ma' Ġesu, ovvjament li l-Ispirtu Talla mhux qiegħed fik. Imma l-Ispirtu Santu anka fik irid jiġi jekk inti issa stess minn qalbek tagħmel talba ta' indima u taċċetta lil Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek bħala s-sit u s-salvatur tiegħek. Is-sit tiegħek itfisser mhux iżjed li rrid jien imbissa li jrid sidi. Jekk inti lest li tirċievi lil Ġesu u ngħidlek irċievi lil Ġesu qabel ma jkun tard wisq għaliex Ġesu mhux giddieb dak li qal seħħ kollu kemm hu. Qatt ħadd ma qabdu f'gidba u bħalma tkellem fuq il-ġenna tkellem fuq l-infern. U bħalma tkellem fuq il-Knisja tiegħu tkellem fuq in-nies li mhumiex tiegħu. Li nemnu biss fl-eżistenza tiegħu mhux biżżejjed. Irridu nemnu fl-eżistenza tiegħu imma nipprattikaw dak li huwa jallimna. Perfett ma ssirx imma tibda minn issa biex il-ħajja tiegħek tibda mixja l qoddim bi proċess. U għada tkun aħjar mill-lum u pitada tkun aħjar minn għada. Ejden it-talba miegħi issa stess. Ejdlu Mister Qaddis, qiegħed nitolbok minn qalbi fisem ibnek l-Għażiż Ġesu Kristu. Aħfilli d-nubieti kollha għaliex jiena persuna midimba. Illum nara fil-li għandi bżonn salvatur li tista' tkun int biss Ġesu. Aħsilni bid-dem tiegħek Ġesu. Ejja f'ħajti issa stess, imlini bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek issa stess, għax millum il-qoddim jiena rrid ngħix għalik u għalik biss. Spiritu Santu ejdlu Spiritu Santu ejja fija. Umlini bil-qawwa u bil-preżenza tiegħek biex bl-għajnuna tiegħek inkun nista' ngħix il-kumplament ta' ħajti noġob lill-Alla u nservi lill-Alla. Qiegħed nitolbok dan missier fisem Ġesu. Jiena nemmen f'Ġesu Kristu li miet u wara 3 ijiem reġa' qam u li huwa tabba bid-nubiet tiegħi. Jiena nemmen fik jgħidlu Ġesu. Grazzi, orini millum il-qoddim x'għandi nagħmel. Ninkoraġġikom aħwa, ibdew jew intaqgħu magħna hawnhekk River of Love kull nhar ta' erba' u s-sibt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu. Ma jeżistix bniedem Kristjan jekk mhux qiegħed f'xirka. Jekk mhux qiegħed maqut mal-ġisem ta' Kristu. Ejjew intaqgħu magħna. U nassigurak li ħajtek tibda tinbidel mill-lejl għal nar. Il-mulej joħobbok, ma jridekx tintilef. Il-mulej qed isejjaħlek, wieġeb għas-sejħa tiegħu. Illum hija l-ġurnata, tgħix għada, tgħix pitada, tgħix l-ewwel ħa nagħmelek. Illum għaliex għada ħadd ma rah. U għada jaf ikun tard wisq. U ringrazzja lill-Alla u ibda qra l-Bibja kuljum. U itlob u sibħin mal-mulej. Dik hija r-relazzjoni li għandna bżonn.
ma' Alla. Jekk irridu wara kollox il-mulej ġej għal dawk li għandhom relazzjoni miegħu, mhux dawk li għandhom sistemi reliġjużi. Qed nitkellem reliġjon li mhux ġejja minn Alla. Il-bqija ma baqa li xejn iktar xi ngħidilkom li jalla li narakom, il-bqija nawguralkom il-lejl tajjeb, bye bye l-aħwa.